Il-15 ta' Novembru 2015, il-ġurnata li sebħet bil-poplu Malti maħsud bl-avvenimenti traġiċi li seħħew f'Paċeville, avvenimenti li ħallew aktar minn 70 persuna midruba, uħud serjament. Xarejn wara iltqajna ma' Kelly Vassallo, li minn dak li suppost kellu jkun lejl ta' divertiment f'Paċeville spiċċat qattet l-aħħar 7 ġimgħat l-isptar Mater Dei, infarġa mill-qraba u l-ħbib li flimkien magħha qattaw il-festi fiskiet tal-isptar. Domt 7 ġimgħat l-isptar. Minn kollox huwa affarijiet li qatt ma stajt nimmaġina li ħanaddi minnhom. Operazzjonijiet, change of dressings tal-biża, ġifieri vera kont imweġġa x'kienu jeħlu miegħi u hekk jtiqalawhom. Kont inħossishom qed jaqalaw lill-ġilda. U jista' kedha ħabs dejjem l-istess erba' ħitan tara. Kelly kienet waħda minn dawk li fil-mument li ċeda l-puġġamanu l-ġemp tat-taraġġ tal-ħġieġ baqgħet nieżla miegħu. Hija tiddeskrivi l-atmosfera drammatika ta' dak il-ħin. Hekk kif jibdew jafġu fuqi, in-nies infaqa l-ħġieġ u xin kont qed inżomm mar-rejl. U ħares l-isfer u daqshekk u għajt. Kelly tajt li kif rat sieqa miftuħa u mimli għadem, l-ewwel ħaġa li ġiet f'moħħha kienet li ċempel lill-omma. Marisa, Kelly, tiddeskrivi l-mument kif daħlet it-telefonata. ċemplit li t-tifla istess fis-sena 10 u dak il-ħin bdejt nisma' għajnuni u xeba twerżieq u jiena ovvja ma kontx naf x'ġara. Dak il-ħin immaġinajt, dak il-ħin imwara li jagħmel il-van. Immaġinajt li il-van ma marx u qed jirrejpja xi ħadd. Imbikma Kelly tispjega kif minn dakinhar l-hawn it-tifla għaddiet minn 5 operazzjonijiet f'saqajja, uħud minnhom serji ħafna. Damu 3 sigħat joperawha, maġina kif ħassejtni jiena. Mbagħad niżlu u għalli qedlu saqajja hemm għada, għalli saqajja hemm għada, għalli neħejnilha biċċa kbira minn quddiem, għalli ħaffirnilha kemm nistgħu, għalli kellna neħħula biċċa mill-masil, qedlu ħatimxi, għalli l-masil m'għandux ikun problema. Għalli nitolbu li tkun stabbli dal-lejl, għalli u tgħix. Ġela darba Kelly tirkupra xi ftit terġa' tqum fuq saqajja u tajt lilhomma li se tmur Paċeville. Kif se tkun ir-reazzjoni ta' Marisa? U wara kollox, wara trawma bħal din, Kelly se terġa' tkun trid tmur f'dan il-post. It-tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet flimkien ma' numru ta' aspetti oħra se jkunu mxandra fil-programm News.mt tal-ġimgħa qabel l-aħbarijiet.